Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Eccellenza, President ta' Malta, Onorevole Ministru, Prim Imħallef, imħalfin, maġistrati, avukati, membri tal-professjoni legali, natikom merħba għal din l-Ewkaristija li tradizzjonalment tibda u tiftaħ dan il-jum li fakkarna f'sena ġdida Forensi. Aħna nitolbu li l-Ispirtu Quddies tal-Mulej, li huwa l-Ispirtu ta' faraġġ, l-Ispirtu jagħti dawl u għaqal. Kif tafu Ġesu biex isemmih juża il-kelma parakletos li ġlormu it-traduċija bħala advocatus. Dak li jiġi msejjaħ biex ikun magħna biex jagħtina d-dawl u l-għajnuna. Jalla aħna u nibdew sena ġdida ta' servizz lil poplu fil-Ministeru tal-Ġustizzja, inkunu ma' kull wieħed u waħda minna propju dak il-parakletos, dak l-advocatus li mhux iwarrab jew jeskludi, imma jakkumpanja, iħaddan fil-verità u fil-ġustizzja. Jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u nafdaw fil-ħniena bla qis tal-imħallef ġust. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem verġni lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla intallimt il-fidili tiegħek
billi dawwalt moħħhom bid-dawl tal-Ispiritu Santu. Għamel li l-istess biex narfu dak li hu sewwa u jimlina dejjem bil-faraġ tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ġob qal ħennu għalija, ħennu għax id Alla laqtitni. U minn laħmi ma tixbaw qatt, kemm nixtieq li klimi jinkiteb, kemm nixtieq li jitnaqqax fil-bronz. Ċomp jitniżżel għal dejjem fil-blat. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trab iqum. U wara li jintemm ġildi għodni bla laħam nara l-Alla. Lilu naraħ bħabib tiegħi. Dak li jilħmu għajnejja ma jkunx barrani. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien, nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Isma' mulej leħen lajta tiegħi, ħenna lija u weġibni, ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċu. Ngħidu flimkien? Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Jien wiċċek infittex mulej. La taħbix wiċċek minni, la twarrabx blerra l-qaddej tiegħek. Int l-għajnuna tiegħi tħallinix u titlaqnix. Ngħidu flimkien? Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej. Żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Ngħidu flimkien? Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Inqumu bil-bifa. Halleluja, halleluja, is-saltna talla waslet, indmu u emnu fil-Vanġelu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej għażel 72 oħra u bagħathom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru. U qalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad
biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas riq, u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu, l-ewwel għidu is-sliem lil din id-dar, u jekk fiha ikun hemm min iħobb is-sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu u xorbu milli jkollhom huma, għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru mingħand familja l-oħra. F'kull belt li fiha tmorru jilqawkom, kulu dak li jqegħdulkom qudiemkom, fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Imma l-belt li fiha tidħlu ma jilqawkomx, oħorġu fil-pjetezz tagħha u għejdu sat-trab ta' beltkom infarfru minn ma' riġlejna u nħallu ħalikom. Imma kunu għafu dan, is-saltna ta' Alla waslet. Ngħidilkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jibgħat 72 disċipli oħra. Huwa numru kbir, imma jgħidilhom li l-ħsad huwa kbir tas-sew. Immaġina li l-Ministru jkollu l-istess dilemma meta iħares lejn il-bżonnijiet tal-ġustizzja u jgħid verament l-għalqa hija kbira. Hemm bżonn wieħed jaħdem fuq li jaħdem biex is-servizz li jingħata ikun effiċjenti u ta' kwalità. Ġesu juża frażi li nixtieq nieqaf ftit fuqha, jiena nsellem lilkom fis-sena ġdida, fil-bidu ta' sena ġdida ta' servizz għall-ġustizzja fil-qrati tal-ġustizzja. Ara hija tnibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. L-immaġini hija qawwija ħafna għax il-ħaruf huwa ħafna drabi mingħajr difiża. Il-mulej jirriskja meta jibgħat id-disċipli tiegħu fid-dinja u jifhem li l-ambjent jista' jkun ostili ħafna. Fil-Vanġelu Ġesu wkoll jispjega din il-frażi billi jagħtina wkoll il-mezzi ta' sopravivenza f'ambjent ta' il-pub. Jgħidilna kunu safja u għaqlin. M'għandux jibża l-imħallef jew il-maġistrat meta jħossu ħaruf imdawwar bl-pub. Għaliex jekk ikun safi, integru, jekk ikun għaqli u tnejn hemm bżonnhom, allura jkollu dak kollu neċessarju biex jieqaf lil-pub ta' l-arroganza, tal-vjolenza, tal-korruzzjoni, tal-gideb u ta' kull illegalità. Is-safa tal-integrità tal-ħajja, l-għaqal li ġej mix-xjenza, mill-preparazzjoni u mill-kollaborazzjoni. Mhux ta' bxejn intom bis-servizz li tagħtu lill-pajjiż
toħolqu il-ġurisprudenza, il-prudenza ta' dritt, jurisprudenzja. Għaliex mhux biżżejjed il-liġi, mhux biżżejjed id-dritt, irid ikun hemm il-kapaċità fl-imħallef li b'umiltà kbira iqis iċ-ċirkustanzi tal-każ u japplika il-prinċipji tal-liġi għal każ konkret, dak li l-Griegi kienu jsejħulu l-epikeja, din il-prudenza li inti tagħtik dawl biżżejjed. Għax inti m'intix robot, m'intix rubber stamp, li tapplika l-ispirtu tal-liġi u l-prinċipju li jissalvagwardja l-ġid komuni fil-ruħ ta' kull liġi ta' vera għal każ partikolari. Il-prudenza li tgħinek tevita l-eżagerazzjoni tal-ittra ħarxa waqt li tiftakar dak li Ċiċerun, kollega straordinarju li ddefenda anke l-Malta u l-ġieħ tagħha kontra Verres, fid-De Officiis jgħid summum ius summa injuria. Meta inti tieqaf fuq litra tal-liġi u tapplika mingħajr ma tirraġuna, mingħajr epikeja, mingħajr prudenza, mingħajr qalb, minflok il-ġustizzja, tkun qed tagħmel mela is-safa tal-integrità u l-għaqal tal-prudenza. Il-mulej jgħallem lid-dixxipli tiegħu biex ma jħarsux lejn xejn ma jagħmlu l-missjoni tagħhom. Il-missjoni tagħhom huwa li jġibu l-paċi. U jiena nixtieq nikkonkludi dan l-awgurju qasir tiegħi fil-bidu ta' din is-sena ġdida Forense ta' servizz għall-ġustizzja billi mhux biss nirringrazzjakom imma ninkoraġġikom li intom tkunu strumenti ta' paċi fis-soċjetà. L-ewwel ħadd ma jagħti milli m'għandux. Il-ġudizzju tal-imħallef u d-deċiżjoni tal-maġistrat tittiġi minn mhux biss mix-xjenza imma mill-kuxjenza. Tittiġi minn espressjoni ta' ekwilibrju, ta' fairness, imma wkoll ta' kuraġġ. U dan se jkun il-paċi ta' qalbkom. Jekk hemm xi ħaġa li tittormentak, m'għandekx is-serenità neċessarja biex tagħti ġudizzju. Il-ġudizzju vera, dak ġust, iħalli fl-imħallef toma bnina ta' serenità. Għamilt id-dover tiegħi. Mela intom u tippromovi l-paċi fis-soċjetà tridu tibdew mill-paċi li jkun hemm u s-serenità tal-qalb tagħkom li hija għajn li minna joħorġu l-espressjonijiet tal-prudenza tagħkom. Imma mbagħad tridu tibnu paċi fis-soċjetà permezz tas-servizz tagħkom għall-ġustizzja li tkun mibnija fuq il-verità, mhux fuq il-gidba, fuq il-kuraġġ. Għax l-ebda mħallef ma jista' jkun imħallef ta' vera jekk ikun kodart, jekk jibża minn dellu. Il-paċi li ġġibu intom fis-soċjetà hija dik li anke min ma jaqbilx għax se jkollu ibagħt il-konsegwenzi ta' emilu, fil-qalb tiegħu, fil-kuxjenza tiegħu jgħid kellu raġun. Aħna għandna għaġġ kbir għal din il-paċi li tiġi mill-ġustizzja.
Mhux kulħadd se jilqaħħa, Ġesu avża wkoll lid-dixxipli tiegħu li t-tislima tagħhom mhux dejjem se tkun milquha. Dan m'għandux jaqtanna qalbna. Imma il-mulej li bagħat id-dixxipli tiegħu bħal ħrief qalb lil pup ikun ukoll il-qawwa u l-faraġġ tagħkom permezz tal-Ispirtu Quddies tiegħu. U f'isem il-poplu nirringrazzjawkom tal-li tħalltu għal dan ix-xogħol ingrat imma tant neċessarju. Miġburin fl-imkien f'xirka waħda ta' mħabba, nitolbu lill-Alla biex jagħtina l-għajnuna f'waqta, ħalli l-kol fl-imkien naħdmu bla serħan għal ġustizzja u sliem. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, jew taqdi l-missjoni tagħha li turina triq tal-verità u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żomm idek fuq il-mexxejja ta' pajjiżna u dawwalhom bl-Ispirtu tiegħek biex sens ta' ġustizzja iżommu f'moħħhom u jeleġislaw b'integrità għal ġid ta' kulħadd. Den lill-membri tal-ġudikatura biex bħal ħrief qalb lil pup ikunu dejjem fidili lejn il-ġurament tal-ħatra tagħhom u jimxu dejjem skont il-ġustizzja mingħajr ma jħarsu lejn l-uċuħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati s-saħħa lil-morda kollha, kun il-qawwa ta' min jieħu ħsiebhom u għati l-erf meħtieġ lill-awtoritajiet tas-saħħa dan iż-żmien ta' pandemija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun dejjem magħna biex kull ma naħsbu, ngħidu u nagħmlu nagħtu xhieda konkreta tal-fidi tagħna billi nieħdu ħsieb xulxin f'kooperazzjoni sieħa bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. U għall-ħina tiegħek agħtina dak li bil-ħila tagħna ma naslux biex nagħmluh għax bnedmin dgħajfa. Bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jibqal mulej midejh l glorja ta' Jessu. Ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej id-don li qegħdin nofrulek u saffi l-femiet tagħna bid-dawl tal-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna.
Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U refa' tela floli ta' smewiet, għad ħdejk in-naħa tal-lemin tiegħek u bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-uliet adottivi tiegħek kif kien wieħed. Għalhekk maqtajja kollha tal-anġli ima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minraj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħelna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Tollis peccata mundi, miserere nobis, agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, agnus Dei, qui tollis peccata dona nobis Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, stajt kelma waħda u ruħi tkun infejħ. Kemm nafza li matul tqarbin daw kollha li jixtiequ jirċievu l-Ewkaristija jibqgħu bil-wifqa u l-oħrajn jistgħu joqogħdu bil-qiegħda.
Inqumu bil-wifqa u nitolbu l-innu antik li jitlob il-qawwa u l-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Spiritus mentes tuorum visita, Diceris Paraclitus, altissimi donum Dei, fons vivus in his caritas, et spiritualis unctio. Septiformis munere, digitus paterne dextere, turite promissum patris, sermone dita ans guttura. Nitolbu. Sawak mulej fi qlubna l-Ispirtu Santu biex inaddafna u jxerret fina bħal nida il-grazzja tiegħu ħalli nagħmlu kotra ta' frott bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U awguri mill-qalb. Arte clamamus, exultamus,
lacrimarum vallem. Ea ergo advocata nostra, in los tuos misericordes oculos, ad nos convertem. Et Iesum benedictum fructum ventris